Isqfijiet, buffi, sorijiet, maskri grotteski u l-personaġġi u botti politiċi ma jonqsux. Dawn kollha jingħaqdu flimkien fil-Karnival Spontanju Tan-Nadur li sar fost l-akbar attivitajiet tal-massa f'Għawdex fi żmien il-Karnival li ta' kull sena jattira lejh eluf ta' persuni, l-aktar żgħażagħ. Matul is-snin l-ispontanjetà spikkat f'kull rokna Tan-Nadur, b'temi li xi drabi lanqas timmaġina li jgħaddu minn moħħ xi ħadd. Iżda kemm hu popolari l-Karnival Tan-Nadur? Dan l-istazzjon staqsa din il-mistoqsija lil Brian Bonnici li huwa magħruf li jippromuovi l-kultura Maltija. Li jolqtok ħafna fil-Karnival Tan-Nadur huwa is-sens spontanju, huwa is-sens li l-makabrità ma ddejjaqhomx, huwa is-sens ta' satira. Anke jekk f'pajjiżna dal-aħħar żmien kien hemm imbuttatura biex anke s-satira tidħol anke fuq il-karrijiet qisu ma tantx qabdet art. Fin-Nadur le, fin-Nadur dawk li jieħdu sem ma jiddejqux jilbsu tal-Prim Ministru, tal-Kap tal-Oppożizzjoni, tal-Papa, ta' Presidenti, ta' dak li jkun hemm bżonn. Tkellimna wkoll ma' DJ Għawdxi Chris li se jkun qed idoq fin-Nadur. Għal nispali għal dawn il-5 ijiem tal-Karnival nkunu għaddejjin b'ħafna xogħol. Forsi ħafna nies ma jafux li DJs mhux ġast imorru jdoqqu imma nippreparaw ħafna minn wara l-kwinti. Il-Karnival naraħ pjattaforma tajba ħafna għal DJs u producers bħali li nkunu nistgħu noħorġu l-mużika hemm barra għal iktar ħafna nies u nolqtu iktar nies ġodda.